diskors tiegħek waqt il-filmat Karl illi dejjem meta bdejt inti ħatiltaqa' ma' xi ostakli bil-fors. Jiġifieri dan l-Amerikani jgħidu don't wait for all the lights to be green. Jiġifieri toqgħodx tippretendi li kollox ħajkun preċiż biex inti tibqa' dej jew biex tibda. Imma kultant ikun neħlu momenti da ġifieri tiġri ma tiġrilek ukoll Karl illi kważi tieqaf tapprezza li għandek. U normalment hemmhekk fejn tara kollox iswed, fejn tara titqila jew kollox illi mhux ġej sew, għax tinsa dak kollu li għandek. Jiġifieri jekk sempliċement nibdew ngħidu isma' nitkellmu aħna fuq il-lejja tagħna fuq fitness fuq fitness. Ħares naqra fil-mira jiena. Ngħid kumparata ma kif bdejt. Jiena hemm differenza x'ina nara differenti pereżempju bdew jgħidu għandhom tal-kelma il-waist li se naqra patata iktar iffurmata. Il-ħwejjeġ qed jiġu aħjar. Mela number one meta inti tħossok miklufa, irringrazzja l-Alla in-natura fejn biex inti tal-progress li inti għamlet. Dik il-gratitudni diġà ħatejnek tibda tneħħi dik l-istampa ħażina ta' qudiem. Issa però x'sabu li huwa l-aktar b'saħħtu illi ħajna nibqgħu għaddejjin Karl. Dik hija sempliċiment jekk nistgħu ngħidu hekk li niftakru fejn rridu naslu. Mela, jekk jiena n-nota l-kelma għandi irrid nasal biex niderek, nilbesek, inħossni hekk. Niftakar illi għalhekk kont bdejt biex nasal hemm. Għax dak ħajżomni qisu l-fuka u fejn nasal. U allura ħansemmi li semmejna ftit għal-ġimgħa ilu wkoll Karl, dawn iktibhom mill-ewwel dawn l-affarijiet. Għax jekk ikunu miktubin u forsi tista' żżid magħhom u tnaqqas minnhom, tajjeb, awtomatikament inti iktar ma tarahom, iktar ma tiftakar għalfejn ġrejt. U moħħok tant ħajġiżu konvintu programmat illi bla ma tibda tibqa' tagħmel il-passi biex tasal lejhom. Jgħid ukoll li tħares lejn il-mera biex forsi tagħmel ukoll il-kambjament. Jiena forsi mur daqsxejn iżjed minni għaliex forsi r-riżultat ma tarax daqstant malajr. U forsi qed nitkellem daqsxejn l-esperjenza għaliex kultant li tagħmel ċertu sforzi mhux biex tidher istan jew biex tħossok tidher ċertu ħwejjeġ imma anke wkoll għal saħħa. Ejja ngħidu dak ma xinu huma sitwazzjonijiet, allura inti dejjem daqsxejn lura biex tagħmel ċertu affarijiet, forsi ma tkunx daqstant soċjali, tkun assoċjali, tevita biex minn ċertu postijiet biex ma tintaqax ma' ċertu nies, eċetera, eċetera. Però li tħares lejn il-mera u forsi tajt ma kambjament fejn qiegħed. Jekk il-kambjament ikun hawn u grazzi la jkun hawn ikun qiegħed hawn jew kellha viċi-versa x'hawn min jgħidlek hawn jaħdem hawn jaħdem hawn. Ukoll ikun hemm kambjament li qiegħed jinbena u jibroker. Tajjeb ħafna u fil-fatt dawk huma l-ewwel kambjamenti li ħadħoss Karl. Jiġifieri li meta inti bdejt tiċċaqlaq, mela qabel xejn u x'inhu huwa żbok. Mela jekk inti kont isek vulkan kollok nervi, forsi kellek xi tajt id-dar jew fuq ix-xogħol, u mort hemmhekk u żbugajt, awtomatikament diġà moħħok u aktar klier qed jiraġuna aħjar. Ħafna nies jgħidu wkoll jiġihom ideat differenti, illi pereżempju huma jħossuhom maqbudin ġew problema, imma għax anke qataw naqra minnha dik il-problema, ħarġu b'idejat wara l-exercise jew waqt l-exercise illi qiegħhom jisolvuhom dawk is-affarijiet u apposta qed ngħidilhom problemi, Karl, jiena ma ħobbx ngħidilhom hekk, fil-verità huma challenges. Però għalissa qisu qed nipprova dak li jkun naraw illi nifhmu kemm jista' jkun għax hekk fil-bidu speċjalment tkun bin-nervi ħasejħilhom problemi, xi twejja, ħasejħilhom x'nervi, forsi ħasejħilhom depression, tajjeb, però fil-verità jekk anke moħħna mbagħad nibdew nilagħbu bih Karl ħalli anke issa nibdew nitkellmu dan is-suġġett ukoll illum. Jekk nibdew l-affarijiet narawhom bħala challenge, bħala logħba, bħala problema, bħala depression, diġà moħħna tkun qed ngħidhom. Mhux qed ngħidu li mhux vera ma jeżistix depression, tal-aqas xejn. Però parti mit-terapija anke mentalment, anke psikoloġikament huwa l-affarijiet narawhom differenti. Ok, ħanibdew nieħdu daqsxejn telefonati minn għandkom it-telespettaturi 27-500-600. Nieħu telefonata ma x'hu l-volum ta' televiżjoni, ta' ħalli jkun nistgħu nitkellmu. Ħallew? Grazie. Nixtieq forsi mistoqsija li naħsierti. Persi meta tkun sena, hemm ċansi tibbildi għal-bajt il-perfegej? Iva, smajni, kasi, ok? Signora, ringrazzjata nispiegamenta jasina xattin. Signora għadin nismanda ċertu għorkan, seba ċerta sami ħana seba
U forsi ħafna huma dawk li jgħidu nisma' dan huwa minnu li wara li jgħidu ċertu qed tagħmlu fuq qed inti diffiċli biex terġa' tibni l-istruttura ta' ġisantija, diffiċli biex persuna ta' 70 sena terġa' tibni l-istruttura, s-saħħa il-ġisem tagħha, diffiċli jew. Mistoqsija tajba ħafna. Mela ara, b'mod naturali, Karli, meta aħna nibdew nikbru f'età, awtomatikament ġisimna ħajkun għaddej minn perjodu, mhux perjodu qasir, ma perjodu li ħajbqa' għaddej minn żmien illi aħna nibdew eżattament. Nibdew sejri lura. Jiġifieri dan meta nżidu jekk tibqa' tikber u titwal. Tibda sejri qudiem da fejn tiżviluppa eċetera. Nieħu ċertu età fejn imbagħad nibdew sejri lura. Però huwa hawnhekk huwa l-qawwa tal-eżerċizzju ekku u tal-ikel illi jekk tikkumpara żewġ persuni, is-sinjor semmiet 70 sena, illi huma tal-istess età, forsi tal-istess tul, forsi tal-istess ġeneru, tnejn nisa pereżempju, però waħda hija persuna attiva tagħmel exercise regolari u l-oħra le, impossibbli dawn, tnejn 70 sena. Waħda qisha tiċċaqla u tagħmel l-oħra diġà qisha kważi kważi rassenjat ruħha illi dalwaqt iħabb il-qalbi biex tħalli din id-dinja. Jiġifieri x'tagħmel huwa importanti ħafna. Issa naħseb li tistaqsi mistoqsija, is-sinjura hija isma' jiena jekk ma kontx inxejn forsi l-kelma. Jista' jkun jiġi xejn ta' 70 sena, mhux ħa nippretendu illi minn ta' 70 jkun minn ta' 35, naturalment. Jiġifieri t-kmix, il-ġilda, ċertu forsi anke laħam il-berber, jekk nistgħu dejjem ma jkun hemm, għax dan tiġi bħala parti mill-età. Speċjalment wara l-menopawża, l-affarijiet jiġu jibdu xi ftit jew. Imma x'se tagħmel l-azzjoni li se tieħu ħadd tagħmel id-differenza kollha. Mela jekk persuna qiegħda tittonja, jiġifieri li qiegħda issaħħaħ u tkabbar xi ftit il-muskoli tagħha, mhux biss ħad tidher aħjar għax inti ġismek ħajkun iktar f'postu pulit, ħajkollok anke l-koxċer tiegħek qiegħda aħjar, imma anke għal affarijiet tal-funzjoni, l-attivitajiet ta' kuljum, bħal pereżempju tiġġelbed fuq il-kabord biex iġib xi ħaġa, titbaxxa mal-art biex taqfel il-lazz, jiena tilab mal-nepotijiet, dawn huma kollha affarijiet li grazzi għall-exercise inti ħatibqa' tagħmilhom jew jekk ma kontx qed tagħmilhom tista' tibda tagħmilhom jgħidlok kif hemm min li jibda jagħmel exercises kar 50 tgħid ismejna possibbli lanqas nifhem iċċaqla mal-nepotijiet niġi naqra nifsi ikolli ċerpel li domhom u l-missierhom jiġu għalihom. Huma affarijiet batijiet ngħaddu minnhom ta' kuljum jekk aħna ma nużawx ġism. Aktar tard ma ħannu likom filmat impressjonanti u interessanti ħafna ta' persuna li għandha 71 sena u snajnilkom iżjed imma nixtieqkom li nissegħu il-filmat li se nippreparalkom għal aktar tard li din is-sessjoni. Telefonata oħra ta' għalkom li jew nagħmlu kull għax flimkien għaliex naħseb li l-unika ħaġa li fadal li nistgħu nikkontrollawha u nagħmluha aħna stess huwa kif nibqgħu nieħdu ħsieb is-saħħa u l-ġisem tagħna. Kważi kollox qegħdin nibdulna minn taħt idejna, imma dan tista' tikkontrolla inti stess. Telefonata oħra. Hello? Hello? Insellem-lek. Ħalka l-program. Ħalka ma tiegħek, please. Qed jisimgħu, jgħid. Ħalka ma tiegħek, għandi għadu għandha fis-suwan. U aktar li għandha bżonn replacement. Issa, hemm ma tabib ta' eżerċizzju x'tagħmel. U għalla biex naqqas minn pis. Ħabba ġiet. Però kull darba li tagħmel eżerċizzju, ikun mhux huwa. U bata swing għalla ibda mill-għaw. Issa jekk inkwieta għax peress li tifla fil-pis ħabba l-operazzjoni. Ma tistax issibek l-eżerċizzju li ma jaddraħiex. Għandek xi idea li tista' tgħidilna? Sinjura, kienet kellha xi injury ma' din. Le, għandha bżonn hip replacement dejra żgħira. Hija għandha 51. Żgħira għandha 50 sena. Iva. Jew overweight għattilna jew. Jiena overweight tista' xi eżerċizzju u għalla biex tipprova tirqa' ħalli tifla fil-pis propjament. Ħalli anke għall-hip ma tkun daqshekk taqis fuqha. U bada swimming jiġifieri, alla jibda minn hemm għal dak l-inqas li juġa. Sinjura. Però ma tistax issib eżerċizzju ideali li wara li tagħmlu ma tkunx muġuha. Jiġifieri mixi kienet tmur bil-bicycle. Però dejjem muġuha wara. Allura qiegħda qagħdet naqra qalba li tagħmel eżerċizzju. Sinjura, ħanitolbu wkoll biex anke forsi ċempel din is-sinjura
il-ħabiba tiegħek jekk huwa possibbli tista' segwina għaliex propju wara Mattejja sa jkolli jgħid Mr. Anthony. Iva, ngħidlek Koinċidenza ħanitkellmu fuq hekk ukoll għaliex xi ħadd bagħat li tal-istess età li qed ibagħti muġib fil-ħin. Però ħabba tajjeb li għandna lil Mattejas li jista' wkoll itina l-opinjoni tiegħu anke f'dan il-rigward ta' x'tip ta' eżerċizzju. Nirringrazzjak tal-li għandek kuntatt magħna, Sinjura. Grazie. Tajjeb, mela, l-ewwel pass. Dawn ta' mistoqsijiet saqsuhom speċjalment meta jkunu għaddejjin xi ġiel partikolari. U l-ewwel pass dejjem ikun iva, vista għand it-tabib għand il-professur tiegħek. Dik l-ewwel ħaġa. Għax hu stess ħajjilek isma' nista' nassumi x'għandek imma ħan investat. Issa jista' jkun jaħseb mod u jsir mod ieħor. Ġifieri kemm importanti li jkun hemm importanti ma' professjonist number one. Number two, l-sinjura ngħidilha biex tawsal il-ħabiba tagħha. Illi kwalunkwe exercise ħajjejn, jiġifieri jekk ħajjid dejjem il-qerda, il-fatt ħad iċċaqlaq ħajjejna bla dubju ta' xejn. Imma skont xiex. Jiġifieri bagħad dak li jgħidu listen to your body. Mela jekk kienet nagħmel ċertu exercise bħalma semmiet is-sinjura l-roda u qed tuġani l-ħieb, mela dak ifisser li għandi bżonn nisir xi ħaġa oħra. Probabbilment ġie rakkomandat l-hawn għas sempliċi raġuni li m'hemmx kuntatt mal-art u l-hawn tista' xogħol tagħmel numru ta' eżerċizzji illi ma jinvolvux impact. Qed nistgħu ngħidu ċertu għaqal ukoll. ċertu għaqal ukoll, sax inti toqgħod ferferri mela u mingħajr gwida, ġifieri mhux importanti huwa l-punt Għax tal tajjeb qiegħed tagħmel affarijiet li huma sempliċi, però ma kif titlew dak tħoss Eżattament. Imbagħad hemm anke tip ta' exercises li jistgħu jsiru anke mal-art stess. Illi inti ma tkunx qed tinvolvi forsi dak l-impatt bħal pereżempju qmis jew għal mod tal-kelma ġieri on the same spot, imma qed tħaddem il-muskoli tiegħek literalment mingħajr ma inti jkun hemm kuntatt tas-sieq mal-art relattivament, jiġifieri saqajk ikunu flat mal-art, ikunu ċabti mal-art u tista' tagħmel numru ta' exercises ukoll fejn hemmhekk qed iżomm ġisnejġri u normalment il-ħieb ma tantx qed jintuża. Però again, skont exercises qegħdin isiru. Hemm ukoll tip ta' sport, kif nista' ngħidulek, jew exercises jgħidulhom pilates. Li dawn huwa magħrufin kemm ħajjejnu anke s-saħħa tal-għada, anke l-ġogi, biex inti anke l-istina tiegħek tkun aħjar, dritta. Ġifieri il-varjetà kemm trid. Rari ħafna, u di ma ngħidix lis-sinjura ma lilkum min qed jisma'na, rari ħafna huma dawk il-kundizzjonijiet kari li minħabba fihom ma tista' tagħmel l-ebda exercise. Hawn anke Olympics għal persuni li jkunu bżonnijiet speċjali. Narawhom fiġer, jilagħbu l-basketball, l-għajbiet ikollhom saħħa, ikollhom fiżik. Ġifieri parti li jistgħu mobbli bihom saħħa. ħafna xi ġikat każijiet il-iskuża jagħtuhom. X'hawn nisbaħilek? Ħabba fek ma nistax mela m'hemmx tagħmel. Inti tagħmel vera easy li tara senja l-oħra. Li tieħu azzjoni hija diffiċli. Allura nifhem min jipprova jsib skuża li hija triq faċli. Però ma rridux inkunu aħna bħal dak it-tifel li ma jridx jagħmel homework. Għax it-tfal tagħna ngħidulhom m'għandekx apptit sabiħ tagħmlu xi llum mara tinkwil ta' xejn. Le, ngħidulu isma'. Inti trid tagħmel dak il-homework għax jiena naf li huwa tajjeb għalik. Issa jrid nagħmlu mat-tfal tagħna. M'aħniex kapaċi nagħmluha ma nafux. Għamil drabi jistgħu il-każ li vera kultant ċertu sitwazzjonijiet li jiddemoralizzawna, s-sinjora semmiet kważi stant komuni, nisimgħu persuni li għamlu l-intervent tal replacement ta' dik l-età ta' 50 sena, ta' ħafna iżjed snin. Però għalhekk huwa importanti ħafna li dak li jkun mhux vera li jagħmel kuraġġ u jsir jagħmel kuraġġ. Jiena nixtieq l-okkażjoni biex nifraħ din is-sinjura illi ħasset l-interess, ħasset il-ħtieġ, illi kiseb il-ħabiba tagħha ċemma. Allura tfadal min verament interessat minn ħaddieħor. Kemm hu sabiħ li interessana ħaddieħor mhux biex tisimilha biss, imma biex ngħinu wkoll. Sabiħ immens. Jekk titlef l-interess f'ħaddieħor u jitlef l-interess fik innifsek. Għal meta ngħidu l-ewwel tħobb lilek innifsek biex tħobb il-oħra. Allura kif tista' inti titlef l-interess f'ħaddieħor mbagħad issib l-interess fik biss. Impossibbli. Proset sinjura nawralek u grazzi li għamil dan l-intervent. Ħammorru għarri kemm xejn ta' 3 sekundi kollox ta' għal insostnu il-pulmun ta' dan l-istazzjon, jiġu għal dal-waqt ultima Mattejas inkomplu tukom aktar informazzjoni, aktar kuraġġ, aktar idejat u kif ukoll aktar telefonat. Għaman.
alternattiva għal ħaddieħor hemm ħafna nies li jittakgħu jifundamentaw għax Isma, kollox il-ġimgħa wara ma kien ħallik, qabel ma jitfa' xejn. Ma jistax ikun ikun sejn hekk tafx. Tista' ma tmur ċentri tal-Islam Number Center. Għandek il-numru ħadd il-fridge. Għandek il-borma kważi qiegħda tagħli. Inti bid-daħħala. Veru, ħa! Mix-xejta. Nifrandaw il-gas. Mur ċentri issa. Ecco, sejn. Hello, din is il-Memory Center. Il-maqanti li intom tistgħu tissolvu l-problemi kollha ta' ħajti. Bil-memory. Il-memory tagħna huwa ħafna dik Maltin biex jagħti eżempju ta' sena jisolvi lek il-problemi kollha relatati mad-dħul tal-ilma. Dan tista' jew tiġi xogħol tagħna u tixtieq minn hawnhekk jew inkella nies professjonali jiġu wara għandek u jagħmlu lek. Leħi, dan hu kapaċi għal xejn. Aħjar tiġu The Pleasant and Membrane Center, where quality matters. Grazie per qegħdin magħna aktar telefonati f'xandira diretta sija u nofsu 4 minuti sal-ħin tal-4 u nofs il-domanda wara magħkom diversi mastiedna f'xandira diretta fil-programm Caffeine. Aktar telefonati, baxxu l-volum tat-televiżjoni. Hallew? Hallew? ċaħat li qed sekunda. Hello. Ma ġebax. Mela. Għajdilna, sinjura, tismani, staw xej. Hello. Insomma, jiena ħanejtlek il-smajdek jiena u bat nisimak fuq il-televizjon, għax minix nisma. Għajdilna. Għax naqrada. Daxi, naqrada. Nakkejdu la. Jiena ċab kull ħedon, kull kantax, il-program tijak il-għawak kull. Grazie. Issa, nixħen nistaqsel jiena l-istess, għandha l-żewġ daqni għandi ċeblulek, għandi 70, pero jiena għandi l-għu ma għandi problema ġurari, għal-tik li għandi biex namlhom. Nixtieq kikun xi ħadd jgħinni biex namlhom, jew aħjar biex nista' nagħmel. Xi ħaġa li tista' tgħin każ nista' privat. Mela, tista' nagħmlu. Grazzi lilek, sinjura, taf xi mod jew ieħor smajni ukoll. Ħanibdu telefonata lil nisu biex nkunkom dan. Hallew. Mela baxxu il-volum tat-televiżjoni, ma tagħmlu kuntatt magħna, baxxu il-volum tat-televiżjoni. Hallew. Hello. Mhux ħadd jaqtu li. Hello. Għajdilna, sinjura. Hello, ismani? Iva nisimgħu, għajdilna. Hello. L-ewwel nitro tal-programm. Grazzi. U Profet għal-Mattea, u għal-ma nismajtu, jien għandi 74. Jien għandi 74. U nimxi ikroffija kull jum. Barra meta tkun ix-xita u ħafna sħana. Roset. Jiena li nixtieq li forsi tagħmlu xi exercise fuq it-television qabel kont nara programm li nara fuq it-television nagħmlu miegħu. Jiena m'għandix fis għax jiena kull ma nidher 8 stone, body jkun 52 kilos. U twila 1.53 centimeters. U li nixtieq dal-programm li jagħmlu xi exercise jew kellha almenu jitolbu l-awtoritarji. Ikun hawn xi testju. Imqal tibdejtek il-mula aħna hekk ħattar pereżempju ħalija u ħal-Vazzan. Kieku jkun hemm ċentru nagħmlu naqra exercise tal-età tagħna. Aktar neħsu mill-mar, nittrataw il-mar. U nagħmlu fejn u xejn. Thank you, għannismaħu fuq television, u proċess tal-programma. Grazzi, signora, grazzi. Naħseb kien intervent interessanti ħafna, Matteas, apparti kollox, il għaliex, almenu
smajniex xi tip ta' element fuq ħaġa jew fuq oħra, ma smajna anzjana mara matura nsejħu li tagħmel ukoll eżerċizzju għaliex tagħmel nofsija mixi ħafna drabi u xi ħaġa interessanti ħafna u x'vera għajra nixtieq taqalbu xi ħaġa raġuna jew kura sħaqa ħafna nistgħu nsibu alternattiva tal-ħin dan il-każ tajjeb, però naħseb li tuħu gost illi wkoll b'xi mod jew ieħor anke persuni li tleta mentalità il-leadership team tisma' tleta titolbu l-għajnuna li nsibu xi tip ta' għajnuna biex nagħmlu eżerċizzju. U ħanapella sinjura ħadda minn xi ħaġa żgħira. Skont inti x'tifhem ħafna sħana, ġifieri jekk is-sinjura tagħmel 3 xhur tas-sajf wieqfa ma tagħmel xejn. Ejja ngħidu li l-ġisem diġà ċertu offerti li jmorru lura. Allura li aħna nagħmlu 3 xhur tas-sajf bil-qiegħda, ma nafx ta' sinjura, ġifieri jista' jkun li din forsi kien naf nkollu knanta fid-dar, knanta f'għand il-familjari tagħha, eċetera, ġifieri xi tip ta' movimenti qed tagħmel xorta. Imma ejja nassumu li tagħmel 3 xhur tas-sajf bil-qiegħda dak mhux ħajjina dejjem. Allura jekk hija problema ta' sħana jew temperatura, illum nafu biżejjed għandna l-air conditioner ġal grazzi tal-alla, ġifieri nistgħu anke nagħmlu eżerċizzi jew id-dar jew tant l-aħjar f'ambjent ta' exercise li jkun apposta għall-exercise. Ġifieri l tmur fejn tmur għandek is-sib jew air conditioners jew tal-inqas dawn l-industrial fans fan kbar tal-ħadid illi ħajjejnu biex li ma tħossi sħana. Jew inkella jekk xorta dik ma tgħinix biżejjed hemm anke pools hemm anke baħar fejn l-exercise jista' jsir xorta waħda. Ġifieri again, ejjew ma nsibux kumdita fl-iskużi għax li tibqa' dejja anke fis-sajf huwa importanti mentalment jekk xejn kif kellimna l-ewwel part. Issa fuq il-punt tagħha illi anke jkun hemm sistemi tal-gruppi forsi anke għal persuni ta' ċertu età naqbel ħafna ġifieri radun ta' xejn naf li fil-privat issiru jagħmlu ħafna postijiet. Fis-sens ta' kunsilli lokali gvern naf li anke jsir xi ħaġa wkoll probabbli xi informant biżżejjed biex nitkellem, allura fejn ma nafx aħjar nidher sabijiet li tkun tista' tiċċaqla imma kultant diffikultajiet li jinqaraw nagħmlu ħajjek ta' xi biex tiċċaqla. Però ma naqtawx qalbna nagħmlu kuraġġ li tiegħek hawnhekk biex ħafna messaġġi li nagħmluhom telespettaturi tagħna jekk għandhom xi tip ta' inġu xi tip ta' uġiela u kkuraw tajjeb flimkien mal-professjonisti, flimkien mal-fiżjoterapisti, mbagħad tibdew tagħmlu ċertu trainings, ċertu attività fizika professjonali bħal-huwa il-ħabib tagħna. Ħani posput mill-qed tajt krajlek ma jinklutax, illum qed nitkellmu ħafna fuq kif u come, x'se nagħmel x'ma nagħmilx kif l-aħjar li huwa tajjeb, però naħseb kun sorpriża ħafna nies jekk ngħidilhom li din qisha hija biss 20% tal-logħba. Għax qisu qed niffukaw fuq dawk l-affarijiet illi x'qed nitfgħu fil-borma, meta fil-verità hija isma' ma jien għalfejn qed insajjar, jiena qed insajjar biex pereżempju ritma l-itfal tal-familja. X'ħantihom ħajjeklu iva, forsi jkun hemm min jieklu milli jew minn vera jew x'hu jilaq il-platt. Imma l-aktar importanti li tajthom x'jieklu. U din ħaġa eżatt l-istess. Mela waqt li aħna qed niffukaw fuq x'se nagħmlu u kif nagħmluh, l-aktar importanti Karl huwa għalfejn nagħmluh. Għax xekk l-għalfejn tiegħek huwa b'saħħtu biżejjed, jiena ċerti li kistina ċemplet l-aħħar ħassib alternattiva meta t-temp ikun sħun ħafna, jew da tkun ix-xita, għax jekk li għajx ħaġa vera importanti li l-affarijiet isiru regolari immens, awtomatikament xi soluzzjoni ħassib. Da isni qed ngħidlek isma' inti jekk tmur it-tali post għandek is-6 miljun euro, mur għalihom. Issa tmur bil-mixi, tmur bil-ġieli, tmur bħal-linja, tmur taxi, ħaġa waħda ħadmu, jekk hemm żona manka fuq idejk. Tajjeb jiġifieri jekk ir-raġuni tkun soda biżżejjed għalhekk nerġa' nservi Karl. Kemm importanti illi ir-raġunijiet l-affarijiet li llum qed idejquna naqbdu karta u nidmu fuq naħa tal-karta. Ngħid pereżempju jiena qed naqta' nifsi, mhux qed nilbes kwejx li jogħġbuni, qed nilbes size 22, ma nistax ingawdi n-nepotijiet, minix inħossni b'saħħti, qed nibża li jaqbadni kif kien qabada hawnni u dawn l-affarijiet. Dak fuq naħa. Fuq in-naħa l-oħra irridu nidbu fejn aħna rridu illi naslu. Mux fejn nixtiequ l-aħjar kelma, imma fejn għandna bżonn illi naslu tgħid allura jiena għandi bżonn illi jkolli iktar enerġija, għandi bżonn li jkun iktar b'saħħti, għandi bżonn illi mhux jaqbadni n-nas fis-strateġija x'jien għandi ħafna affarijiet x'nagħmel.
Għandi bżonn li ħosni ħarmi għaj nifsi. Mela għandi bżonn li nilbes size 16, fuq size 22. Għandi bżonn li ħosni komda mal-raġel, mal-partner, ma' kwalunkwe persuna, jemeni. Imma importanti ħafna li dawn nikbu. Għaxek ħajkunu miktubin, ħanarawhom iktar ta' spiss, u ħanistudjawhom qishom jitlu ġomobna ħafna aħjar. Dik importanti. Qegħdin ħafna messaġġi napprezzaw ħafna li tkunu qegħdin issegwu b'ċertu reqqanti wkoll dawn it-tip ta' sezzjonijiet. Nieħu telefonata oħra mbagħad naqra xi ftit messaġġi li intom qegħdin tibgħatulna. Hello. Hello. Nsellimlek, Sinjura. Insellimlek Karl. Għajdu. Tal-programm. Grazzi. Insellimlek għana fjasti. Iwi għot jisimak ta' Għamħanilek, kien għal-problema b'sifra, b'sifra ħajra 22 sena. Kien għawdi ta' s-snin illu u marri s-sema l-liebor. Ma jċibor, kieġi għandax l-ilma, jfaxnu. Ħajġan minni s-sena għadda. Ma nistax forsi kull bazzjoni naqab ma Mela, le anzi, importanti li nitħalli dettalji tijak ta' ok? Għamajnu żgur, għalix tibat inti ministrema l-liebor. Forsi non nistaw waslu messaġġi. Definitely. Iġifieri, meta nġew naraw dawn it-tip ta' sintomi, skużani. Kemm importanti Karl, għall-grazzja tal-Alla u ħafna jgħinuna, hemm dawk li aħna nsejħulhom eating disorder specialists. Hemm anke ċentri, mhux se nagħmel xejn plan billi nsemmi dar kellna saħħet, illi tantin mijiet ta' nies. Però again, mhuwiex nagħmlu għal perjodu żgħir l-aktar li jgħod dar kellna saħħet mhux hotel li tibqa' tgħix ħajtek hemmhekk kollha u tiddependi minn dawn il-professjonisti, għax dawn kif għandhom il-kastija, għandhom każijiet oħrajn kieku din id-dar hija infinita. Imma x'nagħmlu wara huwa kruċjali mela ejja nfittxu lil ta' xulxin. Ejja nfittxu il-ħini tagħna iva fil-perjodu li hemm ta' professjonisti. Però int kollox jiġi qisu anke internament, ġifieri kemm importanti li dawn in-nies ikollhom minħabba għal din is-sinjura tal-ġenituri tagħhom. Illi mhux biss qed jinkwitaw għalihom, imma qed jieħdu azzjoni mela sinjura bdiet minn sempliċement dawn it-telefonata u qed living li huwa pass tajjeb ħafna. Issa dik is-sinjura jiena stess ngħidilha isma' fittex għajnuna aktar psikoloġika. Għax minkejja li aħna iva bil-qalb kollha nistgħu ngħidu dan it-tifel fejn jkoll exercise fuq li kell ngħidu ħiefa aħjar, però jista' jkun jkun hemm bżonn ta' sistemi oħrajn, ta' interventi oħrajn. Id-dan it-tifel għandu bżonn. Psikoloġisti, psikjatri, jiġifieri ma niddequ xejn, anzi importanti ħafna li nkomplu nfittxu is-soluzzjoni għal dak li jkun prosim. Jiena nixtieq ngħid grazzi din is-sinjura għaliex tkun qed tiftaħ ukoll twieq u bibien u l-ventilaturi li għandna hawnhekk fl-istudios tagħna mhux biss biex nilmentaw imma wkoll biex ikunu ta' għajnuna. Ħanitlob id-direttur viżit tagħna biex anke jtellaq numru tat-telefon tal-customer care tagħna tal-uffiċċju tagħna tajjeb li huwa 2-1-6-6-4-5-6-6 station wieħed. Aħna qegħdin hemmhekk fejn nistgħu nkunu ta' għajnuna u se nirreferukom għand ċertu professjonisti li jibqgħu xi iktar il-ieħor. Jekk xejn il-programm tal-lum żgur li diġà għandu timbru tiegħu li sewa għal xi ħaġa li nkunu ta' għajnuna għal dan il-ġuvni ċertu avventajiet u ċertu determinazzjonijiet li kellu ta' din is-sinjura. Mela, jena dan il-filmat. 71 sena da din, ħan insegwu dan il-filmat, ħalli nibrejkjaw ftit, imma ħanorin biex verament wieħed irid jagħmel il-kuraġġ. Ħan nitlob il-direttur, ma nafx ma ħalli sal-aħħar fija importanti li nħalluha sal-aħħar, tam għaliex fl-aħħar mill-aħħar mbagħad hemm iċ-ċirasa fuq il-tejp ta' din. Prosa. Mela, ħan naraw dan il-filmat, 71 sena din il-mara naraw kemm hija brava.
Every time you come on, you light up the stage. This was great. This is what we're looking for. Wow. You know, you say you want to inspire people of a certain age, but you inspired everybody of all ages. Thank you. Truly a remarkable performance. I don't know, it just really moved me. I think it's incredible. Din il-mara li għandha 71 sena, 10 snin ilu flimkien ma' żewġa ma jistax ikun li nibqa' waħna għax ittirajna mix-xogħol ma' tiddaru ma nagħmlu xejn. U bdew jippruvaw jiċċaqalqu saħansitra bdew jisfu. Ovvjament il-mara kienet aktar determinata mir-raġel, ir-raġel kellu jirtira u jgħidilha isma' jien ma niflaħx iżjed għalik. U kellha ssib partners għażol u hemmhekk rajna ir-riżultat finali. Għajdu li kulħadd jista' jagħmel hekk? Le, mhux kulħadd, skont is-sitwazzjoni. Però żgur li ma niftaħ għal U if you don't use it, you lose it, jgħidu. Ġifieri kieku jqara tisma' jiena ħanagħmel exercise sena u mbagħad nerġa' nispiċċa kif kont qabel. Ħadd jerġa' titlef dak li forsi tkun għamel dik is-sena. Ma għad konsistenti baqgħet titjieb, ġifieri il-ġisem qed naraw hemmhekk takar. Illi jekk inti ovvjament ma tkunx hemm kundizzjonijiet mediċi li jistgħu naturalment xi ieħor. Imma jekk aħna awtomatikament nibqgħu għaddejjin tibqa' tibni fuq dak li għandek ġismek mhux se jerħid, mhux se jitlaq, għax inti bqajt titrenja xi jfisser titrenja, bqajt tagħmel l-istess ħaġa b'mod repetut għattul ta' żmien. Allura dak ikun ir-riżultat imma. Mattias, illum żgur li faċilatija għandek wieħed mill-professjonisti veterani, interment li sejjaħ l-Ekel, Bernard, illi ħabos bi żgur anki wkoll kif xi mod jew ieħor hekk wassal messaġġ lill-telespettaturi għax huwa stess jesiġi kemm huwa importanti li nibqgħu nagħmlu l-moviment. Anki wkoll meta għandu xi tip ta' kundizzjoni, l-abilitajiet u b'ċertu kawtela, persuna m'għandu qatt li jintera. Anzi nejgħidha, għax għandek raġuni oħra li tniżżel ma dik il-karta li semmejna, ġifieri jekk jiena jkun ġast targets fiżiċi, mod. Jekk apparti targets fiżiċi għandi wkoll targets ta' saħħa, targets ta' kif jiena nħossni, ara kemm dik il-lista nista' nkabbarha, kemm iktar hemm raġuni għalfejn għandi bżonn li dan iċċaqlaq issa minn qabel. Grazzi lilkom ħallejn. Grazzi, Santi. Mela, ħbib ftit reklami nkunu magħkom dal-waqt u kien l-istudent tiegħi oġbu jaċċetta l-istedina għal darba oħra il-ħabib tiegħi u ħabib kbir tagħkom ukoll l-orthopedic surgeon Mr. Anthony. Għaw ma.